Francis Zamid-Dimek kien bniedem integru illi l-karriera politika tiegħu tixed dan raġel li dejjem kien iddedikat u kommess għad-demokrazija ta' pajjiżna. Dan intqal fl-editorjal ta' The Malt Independent fil-ħarġa tal-ħadd ta' kif l-editur spjega li huwa kien rinomat għas-servizz tiegħu lejn il-pubbliku hekk kif irrappreżenta lil Malta kemm b'mod lokali kif ukoll fuq livell Ewropew. Iżda ntqal kif fil-waqt li kienu mistennija l-kondoljanzi numerużi ġej minn membri tal-Partit Nazzjonalista u oħrajn affiljati miegħu, żgur illi spikka l-fatt li l-avversarji politiċi tiegħu kellhom ukoll kliem ta' tifħir għal Francis Zamid-Dimek. L-editur insista illi l-jum ta' 22 ta' April kien jum ta' telf u niket kif titqabel ma tħabbret il-mewt ta' Francis, id-dinja nħasdet bit-telfa ta' Franġisku ieħor il-Papa illi miet fl-età ta' 88 sena. It-tnejn li huma skont l-editur mhux biss kellhom isimhom milli għadhom imma wkoll is-servizz lejn il-komunità. L-isem iddedikat għal San Franġisk jissimbolizza l-impenn illi kellhom biex jaqdu lil-proxmu u jħallu impatt pożittiv fid-dinja. Il-gazzetta spjegat ukoll kif fi żmien fejn id-dinja l-mexxejja qed jiġu skrutinizzati kontinwament il-ħajja ta' dawn iż-żewġ irġiel għandha sservi ta' tagħlima l ħaddieħor u turi l-importanza li wieħed jgħin lill-proxmu. L-editorjal jintemm billi jirrimarka kif ċertament mhux kombinazzjoni li dawn iż-żewġ irġiel mietu fl-istess jum xempju ta' umiltà u valuri li jmexxu id-dinja l qudiem.